Is-siġillat l-ewwel minn sensiela ta' 5 ftehim kollettiv li mis-sena d-dieħla se jiftħu kapitlu ġdid għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru bl-implementazzjoni ta' pjan strateġiku li għandu jwassal għal tkabbir u profitti għall-Air Malta. Il-ftehimiet se jiġu ffirmati kollha sal-aħħar tas-sena. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi waqt li kien qed jippreżidi l-iffirmar tal-ftehim kollettiv bejn l-Air Malta u l-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera tal-Linja tal-Ajru għal 5 snin li ġejjin. L-iffirmar sar fil-hangar ewlieni tal-kumpanija f'Ħalluqa fl-isfond ta' wieħed mill-ajruplani li jaħdmu fuqhom l-Inġiniera tal-Air Malta. Qed inżidu il-flights tagħna, il-frekwenzi tal-flights, kif ukoll flights ġodda b'1400. Dan ifisser li għandna bżonn aktar flessibilità u għandna bżonn li jkollna l-prassi ta' xogħol ġodda in place. Għaldaqstant huwa importanti ħafna li sal-aħħar tas-sena nkunu għalaqna biex ngħidlek il-collective agreements mal-unions kollha. Illum kienet milestone importanti. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon innota kif għall-ewwel darba din il-kumpanija qed tiffirma ftehim kollettiv ta' 5 snin u li fih jinkorpora qatt ta' inċentivi għall-inġiniera biex eventwalment ukoll jiġi nnotat tkabbir f'din is-sezzjoni. Stabilità ta' 5 snin. Barra minn hekk il-ħaddiema huma assigurati li l-aħjar take home pay matul l-aħħar 4 snin, 14, 15, 16, 17, ħajkun assigurat mill-ewwel ta' Jannar mis-sena d-dieħla il-qoddim. In-negozjati kienu mmexxija mill-President Emeritus George Abela li qal li triq għall-iffirmar tal-lum kienet waħda twila u għattela iżda b'sodisfazzjon il-ġurnata waslet ukoll. U għannota kif minn Ġunju l-hawn din il-kumpanija bidlet id-direzzjoni tagħha għal waħda aħjar. Il-ħaddiem partikolari jażel l-aħjar sena tiegħu kemm daħħal mhux biss f'paga imma anke f'allowances u f'overtime u dik tiġi siġillata dik il-paga, dik ikollu l-benchmark tal-paga tiegħu. Imbagħad plus hekk fuq il-basic pay ħażidiet ta' kważi 5% kif ġaħatlek ta' 19.3% tul il-5 snin. Iżda l-aktar ħaġa importanti minn dan kollu hi li l-ħaddiem f'dan il-każ l-inġiniera ikunu kuntenti b'dak miftiem. Is-sodisfazzjon tal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera tal-Linja tal-Ajru Charles Azzoppardi imur li lim il-ftehim kollettiv. Sinjal pożittiv. Pożittiv fis-sens għalina huwa xogħol garantit. L-unika ħaġa jekk tispandi l-Air Malta nispandu aħna nistgħu. Otherwise, almost all of the members were quite happy with the collective agreement. And it was a good compromise from both sides. Minkejja li din is-sezzjoni tal-Air Malta ser tibqa' topera fil-qalba tal-kumpanija mhux esklus li tibda tagħmel xogħol għal kumpaniji tal-linji tal-ajru oħrajn hekk kif sar magħruf li se jinbena hangar ġdid.